Il-familji Maltin u Għawċin ħaqhom servizz effiċjenti u sostenibbli u huwa għalhekk li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet li saret biżwit il-port ta' Ċirkewwa indirizzata mix-Shadow Ministers Elix Borg u Ivan Castillo, fejn spjegaw li it-tender ippubblikat mill-Gvern għar-raba vapur ta' Għawdex huwa wieħed li qajjem dubji serji. Elix Borg spjega li dan it-tender huwa wieħed ta' falliment għaliex tant huwa qasir it-timeline tiegħu illi huwa impossibbli li l-kumpaniji japplikaw għalih. Fejn spjegaw ukoll illi ġala darba ħadd ma jidħol għal dan it-tender, il-poplu Malti Għawċi kollu se jkun qed jibqa' jħallas l-eluf ta' euro kuljum għal vapur Niklaus. Elix Borg jisħaq illi dan kollu jibqa' jikkonferma kemm Għawdex mhux priorità għall-Gvern Laburista. Turik fiċ-ċar illi għall-Gvern Laburista il-konnettività bejn Malta u Għawdex mhijiex priorità. U din hija xi ħaġa illi issa ilna narawha snin fejn Gvern Laburista l-Għawdex għalih huwa biss afterthought. Il għaliex mhuwiex priorità, rajnija fil-budget illi għandna din is-sena fejn għandna budget kważi miżeru għal Gżira Għawċija illi reġa' naqqas in-nefqa fuq il-Gżira Għawċija u din il-kwistjoni tal-konnettività wkoll mija xejn ħajr eżempju ieħor ta' kif Għawdex mhux priorità. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo spjega kif il-flotta ta' vapuri illi qed jintużaw biex jaqsmu bejn il-Gżejjer Maltin huma antiki u għalhekk għandhom jinbidlu. Fejn spjega wkoll li dan it-tender huwa wieħed ta' rekwiżiti li impossibbli li wieħed jilħaqhom. U huwa proprju għalhekk li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar sabiex tissaħħaħ il-konnettività bejn Malta u Għawdex. Aħna determinati illi number one natu is-servizz u jkollna flotta li komplementa s-servizz bejn Malta u Għawdex li jkun hemm flotta ta' vapuri, 4 vapuri ġodda illi jkunu tiservu biex iħarsu l-ambjent, illi ovvjament ikunu tiservu biex ikunu jistgħu jagħtu l-aħjar servizz u wkoll dak li jixraq il-poplu Għawċi u Malti. Xi ħaġa oħra li qegħdin nipproponu wkoll huwa illi nkabru il-port. Illi nagħmlu port nadif illi jixraq lill-poplu Għawċi u Malti. Xejn Riolo għal Net News.